Matul is-sena li għaddiet, l-anzjani u ż-żgħażagħ gawdew minn 5,700,000 vjaġġ b'xejn tal-linja. Dan wara li l-anzjani minn 75 sena l fuq, persuni b'diżabilità u żgħażagħ bejn l-14 u l-20 sena ma jħallsux għas-servizz tal-linja u minn din is-sena dan is-servizz ġie estiż għall-anzjani minn 70 sena l fuq. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta, Joseph Buġeja, spjega li n-numru tal-vjaġġi tas-sena oħra huma wieħed inkoraġġanti ħafna li juru lil Maltin lesti jagħmlu użu minn trasport alternattiv, speċjalment meta l-Gvern qiegħed jiffaċilita dan billi jinċentivhom. Buġeja spjega li mill-2015 kien hemm żieda totali ta' 54 karozza tal-linja miżjuda mal-flotta għal titjib ta' servizz ta' trasport pubbliku. Buġeja spjega kif din il-flotta preżenti se twassal għal żieda fil-frekwenza ta' ċertu rotot. Huwa qal li dawn il-vetturi huma aktar effiċjenti u jiġġeneraw inqas emissjonijiet u se jwasslu biex il-Malta Public Transport tkun tista' ġġorr aktar nies. Transport Malta qalet li hemm ċifri impressjonanti fil-ħruġ tal-linja card. Tal-linja card li ċ-ċittadin għaraf l-importanza tagħha u l-prattiċità, illum il-ġurnata l-aħħar ċifri li għandi u għandna 420,000 tal-linja card. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta spjega li tisir studju biex fil-futur il-karozzi tal-linja l-ġodda jkunu jaħdmu bl-elettriku. Tal-linja tal-elettriku huwa suġġett fuq l-aġenda kemm tal-Gvern u kemm tal-Awtorità. Għandna diskussjoni tad-dejjin, jiġifieri l-għalmu huwa iva li bil-mod il-mod nibdew nersqu lejn dik id-direzzjoni.